Flaqa mal-kmamar tal-aħbarijiet lokali, il-kap ta' ċivil Mario Kutajar evita milli jagħmel referenza għal rapport ta' George Hisler fejn kien trattat il-mod kif jintażlu l-membri tal-ġudikatura. Minflok hu prova jdawwar l-attenzjoni tal-medja fuq rapport ieħor ukoll ta' George Hisler li iżda bbaża aktar fuq jekk il-membri parlamentari tal-backbench tal-gvern jistgħux ikollhom kuntratti tal-gvern stess. Fil-fatt, bil-pjanċar ta' Kastilja li jiddevja wkoll l-attenzjoni mill-aħbar tal-ġurnata fejn il-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri ħarab milli jixed quddiem il-qorti, il-kap ta' ċivil qal li m'hemm xejn fil-liġi li projbixxi lill-gvern milli jaħtar membri parlamentari għal irwoli f'entitajiet pubbliċi. Dan referenza għal rapport imħejji minn Hisler u preżentat lill-President ta' Malta fejn qal li hu fundamentalment ħażin li l-gvern jaħtar il-membri parlamentari għall irwoli tal-gvern stess. Bħala l-persuna inkarigata minn Joseph Muscat innifsu biex janalizza dan ir-rapport, Mario Kutajar nħebba war opinjonijiet legali fost l-oħrajn mill-Avukat Ġenerali Peter Grech li f'diversi okkażjonijiet kien ikkritikat għal mod kif jażel jiddefendi l-gvern minflok ingħadda f'isem pajjiżna bil-ġustizzja. F'evalwazzjoni l-kap ta' ċivil qal li meta l-membri parlamentari jiġu maħtura f'karigi ta' fiduċja fi kliem ieħor persons of trust ma qed isir l-ebda ksur tal-Kostituzzjoni, l-ebda liġijiet ma qed jiġu miksura u li wieħed ma jistax jgħid li hemm konflitt interess tad-deputati parlamentari maħtura. Din il-pożizzjoni mistennija tkun diskussa fil-Kumitat tal-Parlament tal-Standards fil-ħajja pubblika it-tlieta filgħodu. George Hisler qal ukoll il-prattika tal-gvern li għad diversi rwoli u rwoli ta' konsulenza lil backbenchers kienet fundamentalment ħażina u għamlet ħsara lis-separazzjoni tal-poteri, waħda li ddajjef il-prinċipji tal-Kostituzzjoni u li tmur kontra l-kodiċi tal-etika tal-impjegati pubbliċi u l-membri tal-bord.